F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Qegħdin fl-ottava tal-Miliet, il-festa tal-Miliet titkompla għal 8 ijiem sħaħ. Dik hija l-ottava, mhijiex festa ta' ġurnata, imma tkompli. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Ġwann Apostlu u Evanġelista. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-qudiesa għar-ruħ twani briffa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Int li ritmu tagħlina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li ġajf taħt ilna triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuġieħ. Irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi jid-nubiet tad-dinja, ħenna rina. Int li tneħħi jid-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btan. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna rina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti urejtna l-misteri tal-verb tiegħek permezz tal-Apostlu San Ġwann. Għamel li nifhmu sewwa kemm nistgħu it-tagħlim li jufisslilna hekk tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Dak li rajna u smajna dan inxandruhulkom. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li ħarisna u li messew idejna, ġifieri il-kelma tal-ħajja, dan sejrin inxandrulkom. Għax il-ħajja deret u aħna rajnija u kedin niġdu għalija. Kedin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet tant il-Missier u deret lilna. Kedin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna u l-għaqda tagħna tkun mal-Missier u ma' Ibnu Ġesu Kristu. U kedin nikdbu dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr illa Salm responsorjali. Ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan ħatakbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer, sħab u dlam hemm madwaru, is-sewa u l-ħaq is-sisien tat-tron tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Bħax-xama idubu il-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sejt tal-art kollha. Ixandru is-smewiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Ifirħu ġusti fil-mulej. Lilek walla nfaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemgħa glorjuża tal-Apostli.
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni kif kien għadu idlam. U Marja ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom għalew il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qiegħduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel li mqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warah xmum Pietru daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel li mqiegħda hemm u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex imma mitwej u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal hu wkoll ra u emmen. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kifet fil-bidu tal-Qudies għallum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' San Ġwan Apostlu u Evanġelista. Dan San Ġwan kien it-tifel ta' Zebedew u Salome. Zebedew kien sajjied professjonali, kellu n-nies imqabda miegħu, tajjeb. Salome kellu ħuħ ġagbu. Dan Ġwanni x'aktarx kien fis-setta taż-Żeloti, kif jidher minn kliemu fil-Vanġelu. Kien wieħed mill-intimi ta' Ġesu, Pietru, Ġagbu u Ġwanni. Dawn it-tlieta kienu qishom iċ-ċirku madwar Ġesu. Fil-fatt jieħodhom miegħu fuq it-Tabor pereżempju, fil-ġnien ta' Żebbuġ, fil-qawmien ta' Ben Ġajru. Huma tlieta intimi, Pietru, Ġagbu u Ġwanni. Dan Ġwanni ħallilna diversi kitbiet, ħallilna l-Vanġelu, ir-raba' Vanġelu, ħallilna 3 ittri u meta kien fuq il-gżira ta' Patmos kitbilna wkoll l-Apokalissi, ngħidu l-Apokalissi ta' San Ġwan, l-aħħar ktieb tal-Bibja. Il-Vanġelu tiegħu huwa rappreżentat mill-Lajkla. Għax il-Vanġelu tiegħu b'differenza mill-oħrajn, mill-Vanġelu l-oħrajn ngħidulhom is-sinottiċi, jola il fuq u aktar teoloġiku. Jippreżentanna kwadru sabiħ ta' Ġesu. Differenti ftit kifet mill-sinottiċi. Is-siltiet tal-liturġija tal-lum, l-ewwel lezzjoni li smajna mill-ewwel ittra tiegħu ta' San Ġwan. F'dawn l-ittri jiżviluppa aktar it-tagħlim li tagħna f'dak li ngħidulu il-prologu tal-Vanġelu tiegħu. L-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Ġwan ngħidulu l-prologu tkellem b'mod aktar limitat. Issa fl-ittri ħajjiżviluppa aktar dak il-prologu u qed jgħidilna ara il-miliċċinu dak li rajna u smajna. Isemmija diversi drabi. Eżis, dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna u rajna bajnejna li lej ħarisna u li messew idejna jiġifieri l-kelma tal-ħajja dan sejrin nixandrulkom. Hekk Ġwanni jidher bħala ix-xut, ara, ix-xut tal-ħajja ta' Ġesu, imbagħad fil-Vanġelu ix-xut tal-qawmien. Dan huwa Ġwanni l-Evanġelista. Jgħidilna wkoll kif ngħixu din ir-realtà li bentalla sar bniedem. Kif nkunu nafu jekk arafnih xew le? Jekk ngħixu il-ħajja ta' Alla. Jekk aħna nħadnu l-imħabba, il-ġustizzja, it-tieba, il-ħniena, nkunu għarafna l-liben Alla li ġie fostna. Fil-Vanġelu tal-lum għandna din ix-xena sabiħa tal-qawmien ta' Ġesu
Marja ta' Magdal li marret tiġri rat il-ġebla mneħħija marret tiġri għal Pietru u l-Ġwanni ara dak li d-disċiplu li Ġesu kien iħobb. Imbagħad waslu flimkien, Ġwanni wasal qablu kien aktar żagħżugħ, imma baqa' barra għalinna. Baqa' barra. Daħal Pietru raw il-faxex. U kkonkludew bil-loġika. Kieku Kristu instera, kieku l-ġisem ta' Ġesu instera, kif għad baqa' l-faxex? Kif għad baqa' l-maktur? Mitwi hemmhekk. Kieku kienu jisirquh b'kollox, mill-aktar fejs, malajr. U kkonkludew, Ġesu tassew għamel l-inwiet. U l-Vanġelu interessanti ħafna jispiċċa b'din il-kelma, daħalu wkoll ra u emmen. Ra ħaġa, ra l-faxex, ra l-maktur. U beda jemmen eżattament, il-kelma mhix emmen, imma beda jemmen fil-qawmien ta' Ġesu. Ew nissiebu ma' Ġwanni, nirringrazzjaw lill-Alla ta' dawn il-ġranet sbieħ li qed jagħtina żminijiet ta' grazzja, żminijiet ta' mħabba, żminijiet ta' komunjoni ma' Alla. Aħna niftakru llum fis-sejħa ta' San Ġwan l-Apostlu maħbub tal-Mulej li lilu l-Mulej rid jafda lill-Ommu Marija, nitolbu lill-Alla jwettaqna fil-fidej u fl-imħabba tiegħu biex bil-ħeġġa kollha nimxu fit-triq li għandna qudiemna sa ma naslu fis-sema pajjiżna. Ieqaf Mulej mal-Knisja tiegħek hija wix-xandar li għandna bla qies ta' mħabbtek għalina nitolbu. Għamel li daw kollha li inti ssejjaħ biex jimxu warajk aktar fil-qrib, iwieġbu għas-sejħa tiegħek bl-istess ħeġġa li wieġeb San Ġwan meta sejjaħtlu għal warajk nitolbu. Sieħeb fil-għerna ta' dejjem ba' San Ġwan u l-apostli l-oħra li l-qaddej tiegħek Twani Briffa u lil ħutna mejtin kollha li tul ħajjithom kienu jożżu it-tagħlim tal-apostli nitolbu. Għatina l-grazzja li nożżu kull ma jgħallimna San Ġwan fl-Evanġelju u l-ittri tiegħu biex il-għerna tagħna ikun sħiħ nitolbu. Wassal sa tluflaħet kollha il-bxara tajba tal-Evanġelju biex il-bnedmin kollha ta' rida tajba jarfuk u jilqok bil-qalb il-verità sħiħa tiegħek nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ngħixu għal din l-Ewkaristija li attendejna għal din il-quddiesa, jew ngħixu dan iż-żmien sabiħ ta' komunjoni ma' Alla. Nitolbu ismana, nitolbuk Mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom, nitolbu għal dawk kollha li llum ser iżuru s-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk Mulej għal dawk li għaddew miliet fid-diffikultà, forsi l-bot anki mill-grazzja talla, forsi f'mart li fixilhom, nitolbu għalihom ukoll biex jilqgħu il-grazzja ta' Alla nitolbu. Nitolbuk ukoll Mulej għal paċi fid-dinja, għatina il-paċi li tant għandna bżonn, dawwa lill-mexxejja tal-pajjiżi biex jarfu it-toroq tal-paċi nitolbu. Mulej Ġesu inti rid turina l-kobor tal-imħabba tal-missier għalina b'mod speċjali permezz tal-Apostlu għażiż tiegħek San Ġwan. Għatina l-grazzja li nifhmu dan il-kobor ta' mħabbtek biex dejjem aktar inkunu ħaġa waħda miegħek, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddes mulej id-doni li qegħdin nofrulek u għallimna l-misterji tal-Verb etern tiegħek bis-saħħa tal-ikla qaddisa li għalija nġbarna, kif bija bħal mingħajn safja u rejthom lill-Apostlu tiegħek San Ġwan bi Kristus jedda. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax bil-misterju tal-Verb magħmul bniedem rajna dawl ġdejt mid-dija tiegħek. Hekk li aħna narfu lil Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Twani Briffa li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-Magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Ġwan l-Evanġelista, ma' l-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li jinti f'ismewiet, jitqardes ismek, tiġi saltnati, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jinti trid fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ejjunu bil-wiefa u bħala ringrazzjament ta' wara qalbejn ħanejdu ftit talb ejdu ħbijaj f'qalbkom għalis. Ġesu ġejt fostna biex turina il-wiċċ sabiħ tal-Missier. Ġejt fostna biex turina li Alla għadu ma qatax qalbu minna. Ġejt fostna minn Marija u tridna niġu għandek permezz tagħha. Ġejt fostna biex tfittex lilna mitlu fejn u timla bis-sens lil ħajjitna. Ġejt fostna biex ma nħossuniex aktar weħidna. Ġejt fostna ċkejken u umli biex aħna ma nitkabrux. Ġejt fostna fit-tbatija u biex tbati, għax kull min iħobb irid ikun lest li jbati. Ġejt fostna u bħalna għaddejt u għadek tgħaddi mill-ġuħ, mill-faqar u mill-persekuzzjoni. Ġejt fostna biex tibqa' magħna u tkun għalina ikel. Ġejt fostna biex telfana mill-miżerja tagħna u tagħtina l-ħelsien. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. B'dan il-misteru li jiċċelebrajna u Alla li tista' kollox, għamel li l-verb tiegħek magħmul bniedem imxandal mill-Apostlu San Ġwan jibqa' jammar dejjem fina u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu flimkien dak it-tlieta Vamarijiet il-Madonna nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħanstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.